F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Is-sera tat-tajba minn hawn ftit ieħor ser jibda prime time tal-lejla, il-lejla prime time speċjali ħafna għalina. Fil-fatt il-lejla ħansellmu l-memorji li ħallitilna Carmen Tanti. Kif ħafna jafuha? Carmen tal-Greenfields. Min ma semax b'kanzunetti bħal huma Żmien għaddej, ċeklem, Vapur tal-art. Carmen, għal ħafna snin u l-ġenerazzjonijiet differenti b'nota pożittiva u b'dik id-daħka karizmatika tagħha dejjem waslet emozzjonijiet sbieħ. U l-lejla lil Carmen hekk ħanfakruha u għalhekk irridu nfakruha. Prime time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal If it's cheese, it's Fior di Vita. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. United Colors of Benetton. St. Thomas Hospital. Mużika 2021. Waħda mill-aħħar wirjiet prestiġjużi ta' Carmen bħal dejjem akkumpanjata minn Joe. Bla dubju, intom bħali la darba tisma' din il-kanzunetta bla ma trid tibda tkanta l-lirika ma' Joe Carmen. U din hija xi ħaġa komuni għal ħafna mill-kanzunetti tal-Greenfields tismagħhom u mill-ewwel tkun taf il-kliem tagħhom għax dawn huma l-kanzunetti li kull wieħed waħda minna kbirna bihom. Smajnihom kemm il-darba u min jaf kemm il-emozzjonijiet waslulna. Fl-opinjoni tiegħi u b'mod personali, l-ikbar kanzunetta li qatt kellhom il-Greenfields kienet ċeklem karozzi. ċeklem. U fil-fatt din hija mistoqsija li darba lil Carmen meta kienet bil-qeda hawnhekk, kont poġġejtilha, kont saqsejta, kont qedtilha Carmen li ma taħseb li hija l-ikbar kanzunetta li qatt kellkom. U fuq dan il-fatt jiena u Carmen qbilna. Fl-opinjoni tiegħek li hija l-ikbar diska tagħkom, l-iktar waħda popolari. L-iktar waħda popolari. Diffiċli ju isniet ngħidlek mit-tfal. Imma nadri li l-iktar naħseb l-iktar popolari nimmaġina li l-karozzini. Nimmaġina. Literalment Carmen, id-dinja kollha jafuha, anke meta kontu r-Russja kanta. Dik mhux oħra. Dik ma temminix. Dik konna St. Petersburg u kif inżilna mill-coach. Kien hemm erba' mużiċisti. Mużiċisti. Li ma kinux jafu minn intom. Sinta Russi daw kienu. From where you are. From where you are. Malta. U jien kont l-ewwel wieħed li nieżel, għatlu from Malta. Wait, għalli. Ma ħallinix ninżel. Fetaħ il-bagalja tal-violin, jox kellu, kitarra, għala ftit mużika, sab waħda, poġġija hemm u beda u beda jdoq l-karozzin. U jibdejt il-rotti slalem ġora Russja. U għettulu li kienet taqom id-diska. U batatlu, Ara kif baqa. Ma tantx ftemna, ma tantx jaf bl-Inglis. Probabbli ma bedix jifhem x'għattejlu. Xej, ma fhem xej. Carmen, inti ma rridx tkanta għal-bidu d-diska. Għax dikka konna dak iż-żmien kien jagħmlu folk festival. U kienu għaddewna 4 songs, il-dan somma, il-karozzin, il-lif tal-barrakka, kena song ma' dekstara u kena song jisima Right. U jena ma xtax inkanta l-karozzin, sajt inkanta song fejn nistan kanta jienu. Għax Carmen tajdel l-karozzin hija song taċċajt, tal-nies, tal-massa. U di t-preferi tkanta xaħġa iktar serja. Jena zilt il-song ma' dekstara, bit-tlet vuċi veru sabiħa. Fuq zabbarija tut, minn ħazzabbar jiftakara dis-song. U l-karozzin tajni għal Tony Camilleri, il-lift tajni għal ċertu waħda Claire Anastasi, misab minn dikina ma niltaqaw, u l-kanzunetta Rajt tajni għal Merros Mallija. Ħareċ il-rizultat, Tony ġittini. Bil-karozzi. Bil-karozzi, Merros Marija marret bid-Best Singer il-Kanada. Il-Kanada bid-diska tiegħi. Jaw pajt xej. L-oħra ġiet ir-raba, ma ħadna xejn. Għattela qed ħriġ ta' cowboy.
Waqt li qed nippreparaw għal-lejla wara li smajna lil Carmen tikkummenta dwar karozzin kemm kienet popolari u kemm għada popolari, qabilna minn kollox biex insibu filmati antik ta' Carmen tanti qiegħda tkanta ċeklem. Fittixna lem, fittixna law, tistgħu timmaġinaw kemm rajna filmati, però waqt li bdejna nagħmlu r-riċerka, ħaġa waħda vera laqtitna li f'kull filmat fejn rajna lil Carmen dejjem Carmen kienet qiegħda titħaq. Dik id-daħqa karizmatika tagħha. Naughty Halloween. ċeklem karozzin min ġottoro imserbin ur il-ħajja dana il-Maltin. ċeklem karozzin min ġottoro imserbin ur il-ħajja dana il-Maltin. F'dak il-filmat li għadna kemm rajna t-tielet membru tal-grupp The Greenfields li huwa Charles. Dak il-filmat ħadna lura sena 1988, kważi 35 sena ilu. Il-karriera mużikali ta' Carmen bdiet ħafna qabel dak il-filmat, madwar 20 sena qabel, fil-fatt bdiet fis-snin 70. Kif kienet darba rrakkuntat li Carmen stess, meta kienet hawnhekk fuq prime time. Deċembru li ġej tal-40 jew 48 miż-żewġejn? 48. 48 miż-żewġejn. A lifetime. Il-libsa tiftakar minn kien ħetilek. Oħt, ġowi. Oħti. Fidej oħt Joe kienet. U l-best man min kien Joe? Il-best man kien it-third member tal-Greenfields, Charles. Charles kien. Alla jaffirlu. Kellu daqa problema biz-żarbun Charles. Għaridlu xie musmar, qabel kienu moda bil-platforms dak iż-żmien. Bil-platforms. Kulħadd bil-platforms. Kollu ma jistax jimxi bih, biex nidru ftit. Konna nkantaw ħafna l-Ingliżi. U xtrajtu platform daqshekk għattila datti ukoll. Imma ħej meta tibda timxi bih mbagħad. Ħajola naqra. Tirrealizza kemm mhux komdu. Karm, kontu diġà tkantaw qabel ma żewwiġtu? Żgur għax aħna bdejna nkantaw fin-1970 u żewġna fis-73. Min idejn l-artiġana imnaqxa, imsawra b'materji ġentili lejn din l-art tagħna, bl-akbar attenzjoni, bimħabba, passjoni, bajna r-reqqa u l-perfezzjoni. Ideali u mamula biex ninżamma l-dejjem, hekk maħluqa Maltija, pura, innemnem. Nemnem, xem artiġanali mamula bimħabba. Għadna kemm rajna filmat ta' Carmen fejn bdiet tirrakkonta b'mod nostalġiku emozzjonijiet u memorji minn dakinhar tat-tieġ tagħha u ta' Joe. Tajjeb li ngħidu li s-suġġett tat-tieġ tagħha u ta' Joe kien l-ispunt ta' ċajta lura fis-snin 80 u introduzzjoni ta' kanzunetta waqt li kienu qegħdin live fuq programm. Araw naqra. Karl, Għajdli. kieku kellek tiżżewwiġni tiżżewwiġni. Naħsibha. Karl, kieku kellek tiżżewweġ li tiżżewweġni. Liħor. Se tħawduni tal-lejla. Inni nafkom 18 sena u ma naqfx lil min minnkom se naqbad nieħu jien. Eda inħoss ferħ qalbi tassew, meta madwari il-ġonna jimtlew, fija li dax ekta warta kullewn, ħarsu daqxejn xi ġmiel, ħarsu daqxejn xi ġmiel. Bħalla safar li tiru fiskit, ek dejjem xtaqt li najxu għaddi bl-arbit, xej ma nixti għandi kollox li rrid, tal-ġranet m'għandi xħil, tal-ġranet m'għandi xħil. Għandi l-unur ngħid li l-Carmen waqt prime time ospitajt aktar minn darba. Id-diskursata dejjem kienet tinkludi ħafna rakkonti nostalġiċi, emozzjonijiet u memorji. Però suġġett li Carmen dejjem kienet tieħu gost titkellem fuqu huwa s-suġġett ta' tfal tagħha. Għandkom żewġ tfal ġvera? Tnejn. Mużikalment, Majra tkanta ġvera? Majra tkanta anke il-pjanu. L-oħra għad marri timur jitalem, pero ki jisma song imur fuq pjanu kapaċi jiddoqqaw. Jaqbada mill-ewwel. Jaqbada mill-ewwel. Carmen, min għandu l-iktar karattru tiegħek mit-tfal u min għandu l-iktar karattru ta' Joe? Naħseb it-tifel iktar għandu karattru tiegħi u t-tifla iktar ta' Joe, però it-tifla li tiġbaħ. Lili tiġbaħ, tibżam il-wirdin ukoll? Għax jien smajt li mistaġ minn Joe kemm jagħmilha ta' Superman għalik fis-sajf. Ikun il-ħin. Ara mhux ġa xi wurdina biex imkien. Mhux jien nagħmilha ta' Superman l-sprays. Il-wurdina mill-wiżan nibżajni.
Fuq is-suġġett tal-wirdien u l-wiżat jinċert li ħafna minnkom taqblu 100% ma' Carmen. Ħammorru għal waqfa żgħira ta' riklami. Kif niġu lura ħadd ikkonfermaw kif it-tifla ta' Carmen Majra tixbaħha ħafna. When leading an active lifestyle, joint care is essential. The Flexies range is a tailored solution to keep your joints healthy and flexible. Flexies Fortify is a powerful dose of natural collagen, preserving and regenerating the joint cartilage. The Flexies range is available in pharmacies. The Koliosh Greek yogurt has a natural, gentle and creamy taste. It is a high-protein, refreshing snack. Koliosh Authentic Greek Yogurt. My cat's poise is my inspiration. I love to help keep her this way. I feed her ProPlan's high-quality nutrition. ProPlan, chosen by remarkable owners for their extraordinary cats. Għalkemm ngħix ħajja maġda qatt ma nissagrifika jklabnina. Is-soppa pommimà ideali, magħmulin f'Malta minn ingredjenti friski, bla preservanti. Għand is-supermarket u ħwienet ewlenin issibhom fil-friġġ u letteralment kemm issaħħan u lesti biex tikolhom. Issib varjetà differenti ta' soppa pommimà, konvenjenti u b'toma mill-aqwa. Int u l-familja tiegħek faċilment tikol bnin f'kull ħin tal-ġurnata grazzi għas-soppa friski pommimà. Soup so good, everybody wants some. Best Deal Properties. Ridelmar, ton ta' kwalità superjuri għal kulħadd. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Mela llum ma tiċċassax bdix fuq il-bejt. Ħalli jaqbdu xqal il-prinċep tal-Kuwait. Iġor mobile fejn imur għax inkella jkun pastur fil-kartira flus tal-plastik kull kulur. Lest li mmorru lura jew irridu niċċajtaw. Lest li tibqa' tħammem x'toma kellu l-bakkaljaw. Flok it-terri maxka ma' s-serround qegħdin kantaw. Il-lejla, program speċjali ta' Primetime biex insellmu l-memorji sbieħ li ħallitilna Carmen Tanti, jew kif jafuha ħafna Carmen tal-Greenfields. Ovvjament kanzunetti bħal ċeklem karozzin, vapur tal-art, kollha kemm aħna nafu l-lirika tagħhom, għax ġenerazzjonijiet differenti kbirna b'dawn il-kanzunetti u min jaf kemm waslunna emozzjonijiet differenti. B'dik id-daħqa karizmatika, Carmen kien ikollha dejjem xi ħaġa pożittiva xi tajt u emozzjonijiet pożittivi x'tgħaddi. Fil-ġimgħat li għaddew u fix-xhur li għaddew, apparti milli kelli l-opportunità li nospita hawnhekk lil Carmen u lil Joe, kelli wkoll l-opportunità li nospita lit-tifla ta' Carmen u Joe, Majra, li rrakkuntatilna ħafna memorji li jirrelataw momma u ma' missiera, qaltilna wkoll kemm hi u omma jixxiebħu, però kienet qaltilna wkoll Majra kif meta kienet tfal kienet tirrabja lill-omma. Żgur jgħidu ilek li tiġbaħ ħafna l-mami. Ejja, hekk jgħidu. Jiena li anki leħinkom jixxiebha. U fuq telefon b'mod speċjali. Ukoll nixxiebħu ħafna. U fid-dera biss ixxiebħu jew anki fil-karattru? Le anke fil-karattru ta' il-mami avventuruża, tgerfex, tagħmel ħafna praspar u jiena ħadd kollox tagħha. U inti u l-mami taqblu għax taqblu jew taqblu għax ma taqblux? Jina u l-mami naqblu għax ma naqblux, jina ma d-dedim bat naqbel f'kollox. Semmejna li qegħdin żewġ aħwa inti l-kbira. Jina l-kbira. U blimma mod kont troublemaker, eżempju jgħidilna praspura partikolari li għamilt. Il-mami kont laxqa tiegħi neħdilha propjament, laxqa tiegħi kien neħdilha x-xalel. Għax jiena meta kont żgħira ma kontx nabbi l-pupi, kont neħdilha x-xalel. Iktar ma jkunu sbieħu expensive, iktar konnu pjaċir noħodhom u noqgħod indawwarhom naqadhom u qiegħdin qattaħħom u kienet toqtonni. B'dik il-ġabra ta' filmati li rajna ta' Carmen b'dawk ir-rakkonti nostalġiċi li smajna, nista' għal darb'oħra nikkonferma kemm Carmen kull fejn kienet tmur b'dik id-daħka karizmatika tagħha letteralment kienet tagħmel kamra
ikkulurita. U aħna lil Carmen hekk irridu niftakruha, twassal messaġġi sbieħ, twassal l-enerġija pożittiva u tferraħ lil kull min ikun qiegħed jismagħha tkanta, bit-talent tagħha, bil-vuċi u bil-kanzunetti tagħha u ta' ġew. Grazzi Carmen u saħħa. ċeklem karozzi minn ġottoro imserbin u l-ħajja tagħna il-Maltin. ċeklem karozzi minn ġottoro imserbin u l-ħajja tagħna il-Maltin. Nagħlquha? ċeklem. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal Colliers Greek Yogurt. This is the new Seat Arona at Continental Cars. Esprit. St. Thomas Hospital. Prime Time jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express. Privé Hairdressing. Oriental. Eva Garden. F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.